L-imwiet tal-pandemija żdiedu għal 446 meta fl-aħħar 24 siegħa bil-COVID-19 telefajtu raġel ta' 77 sena. Il-Ministeru tas-Saħħa ma tax dettalji dwar jekk dan ir-raġel mietx fir-residenza tiegħu jew fl-isptar. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar sigħat f'pajjiżna kienu reġistrati 53 każ ġdid filwaqt li 31 persuna fiqhom il-virus biex bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 743. Bejn it-3 u l-4 il-persuni li jinsabu rikoverati l-isptar Mater Dei minħabba l-coronavirus żdiedu għal 31, tnejn minnhom qed jirċievu kura intensiva fl-ITU. Intant, hekk kif il-Ministeru tas-Saħħa ħadd deċiżjoni li ftit li xejn jibqa' joħroġ dettalji dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna, il-pubbliku maċ għandu informazzjoni dwar kemm swab test kienu amministrati fl-aħħar sigħat u lanqas numri totali ta' każi ġodda u każi ta' fejqan sa mill-bidu tal-pandemija. Ittieħdet ukoll deċiżjoni simili dwar id-dożi tal-vaċċin u n-numri ta' persuni mlaqma b'mod sħiħ, hekk kif issa nafu biss it-total ta' dożi li nataw sa mill-ewwel tilqima u l-ammont ta' boosters li ingħataw fl-aħħar sigħat li minnhom ingħataw ftit aktar minn 1000.